Matul dawn l-aħħar ġimgħat u xhur, intom li jiżżuru il-netwerk soċjali stajtu tgawdu serje ta' filmati interessanti b'esperjenzi ta' diversi protagonisti fl-istorja tar-rivista Awċija Il-Ħajja f'Għawdex. Nixtieq minn qalbi nirringrazzja lil dawk kollha li laqgħu l-istedina tagħna u tal-bord editorjali sabiex jaqsmu magħkom u magħna dawn l-esperjenzi sbieħ ta' din l-istorja pjuttost twila illi issa dieħla fil-75 sena tagħha ta' din ir-rivista tal-Awċin. Fil-fatt ftit ta' xhur ilu ħriġna l-1000 ħarġa. Wieħed jista' biss jimmaġina l-ammont kbir ta' materjal illi matul dawn is-snin kollha Il-Ħajja f'Għawdex offriet lill-qarrejja l-abbonati tagħha dwar il-gżira tagħna. Fidila dejjem lejn il-missjoni oriġinali tagħha, jiġifieri dik li tkun leħen għall-Knisja imma leħen ukoll għall-gżira ta' Għawdex. L-isfidi ma kinux ftit, mhux darba jew tnejn konna se naqtaw qalbna, imma grazzi għall-appoġġ ta' ħafna u għall-ħidma tal-edituri ta' qabli flimkien mal-kollaboraturi tagħhom bqajna naqtfu il-qudiem. Din is-sena propju Jannar 2019 tajna lir-rivista libsa ġdida, il-ħolma illi ilha f'moħħna u f'qalbna tberren ħafna snin fl-aħħar saret realtà. Ir-rivista qed toħroġ għall-ewwel darba bil-paġni kollha bil-kulur. Dan jitlob ħafna aktar ħidma flimkien mal-kollaboraturi tal-bord editorjali u jinvolvi wkoll ħafna spejjeż. Għalhekk l-appell li nixtieq nagħmel huwa lilkom illi segwejtu dawn il-filmati biex issa tkunu minn ta' quddiem illi tirċievu din ir-rivista. Abbonaw, appoġġjawna bl-abbonamenti tagħkom u ħeġġu oħrajn, Awċin, Maltin, Awċin li jinsabu lil hemm minn xtutna sabiex jabbonaw f'din l-unika rivista regolari ta' kull xahar illi toħroġ mill-Gżira Awċija. Prattikament kull ma tridu tagħmlu huwa tindirizzaw ċekk ta' 15 euro lill-rivista Il-Ħajja f'Għawdex u tibagħtuh Lumen Christi Media Center, Triq Fortunato Mizzi, Victoria, Għawdex. Jew għal aktar tarif tista' tikkuntattjana permezz tal-email ilħajjafgħawdex kelma waħda @gozodiocese.org. Tistgħu anke żżuru il-paġna uffiċjali tal-Facebook tagħna. Kun int ukoll issa protagonist tal-istorja sabiħa ta' din ir-rivista tal-Awċin.